Wara 3 ġimgħat li Charles Muscat ħareġ mill-faċilità korrettiva ta' Kordin, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jagħti l-ewwel reazzjoni tiegħu għal dan il-każ. Mhux li tinkwita, kwistjoni li tinkwita u ssib soluzzjonijiet u soluzzjonijiet qegħdin insibuhom. Meta mistoqsi jekk jinkwetax li l-Pips jinsab lura fis-soċjetà, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li f'dan il-każ mhux li tinkwieta imma li ssib is-soluzzjonijiet. Lorenz Gonzi qal li s-soluzzjonijiet qed isibhom meta l-Gvern żied il-ġudikatura. Għalkemm skont il-Prim Ministru f'pajjiżna għandna l-akbar ammont ta' ġudikanti wara 9 snin, il-Pips għadu qed jistenna biex jgħaddi ġuri li jinvolvi waħda mill-akbar sejbiet ta' droga u li fija kienet involuta wkoll il-mara tal-Pips. Id-dikjarazzjoni ta' Lorenz Gonzi tikkuntrasta dak li qal il-Ministru Karl Mifsud Bonnici nhar il-Ħadd dwar il-Pips li tħalla jitlaq mill-ħabs qabel iż-żmien meta huwa kienet jistenna biex jgħaddi ġuri fuq waħda mill-akbar importazzjonijiet ta' droga, il-Ministeru ta' Mifsud Bonnici qal li kollox sar kif suppost.